Waqt dibattitu bejn id-Deputat Prim Ministru Chris Fearne u l-Viċi-Kap Nazzjonalista David Agius fil-programm Xarabank reġa' ħareġ fil-beraħ kemm l-Oppożizzjoni ma ġarraħx il-miżuri u l-inizjattivi favur il-familji Maltin u Għawċin. Fuq l-Istazzjon Nazzjonali David Agius ma kienx jaf li dawk bid-dijabete diġà qed jingħataw dak meħtieġ u staqsa kif m'hemm xejn fil-budget għas-sena d-dieħla. Hawnhekk id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearne fakkar li l-Gvern diġà jgħin lin-nies bid-dijabete u l-inizjattivi qegħdin imniżla fl-estimi finanzjarji għaliex dawn diġà qegħdin isiru. Dina hija xi ħaġa illi mhix qiegħda fid-diskors tal-budget għax diġà qed nagħmluha. Bdejna nagħmluha. Qiegħda fl-estimi tal-budget. Chris Fearne spjega wkoll kif il-Gvern mhux se jagħti biss il-patches lil persuni bid-dijabete, iżda anki se joffri għodda innovattiva biex jiffaċilita aħjar ħajjet dawn il-persuni. Daw it-tfal kollha ta' Malta li ħekollhom dal-patches, ovvjament b'mod volontarju, ħanqabduhom ma' sistema ta' intelliġenza artifiċjali, AI. Illi daw tkun tista' timmonitorjalhom il-livell Taz-Zokkor tagħhom fid-demm il-ħin kollu konstantament. U jekk ikun hemm problema, tibatilhom messaġġ lilhom jew il-ġenituri tagħhom jew lit-tabib tagħhom immedjatament. Quddiem miżuri favur żgħażagħ fosthom il-żieda tal-estensjoni tat-taxxa tal-boll għal first time buyers u anke l-għajnuna lil dawk taħt l-40 sena biex isiru sidien tal-proprjetà billi l-Gvern jgħin fid-depożitu tal-10% tal-proprjetà. L-Oppożizzjoni sabitha diffiċli biex twieġeb. David Agius mhux biss ħarab mill-mistoqsijiet, iżda anki saba bitqila biex isib proposti fid-dokument tal-Partit Nazzjonalista għall-budget li dam ixejjer tul il-programm. Għalhekk f'dan ir-rigward nixtieq inħares lejk Sur Agius u nistaqsik x'inhuma l-proposti konkreti għalina żgħażagħ fir-rigward ta' housing fid-dokument tal-PN. Personalment jiena ħares lejn dan id-dokument u ma stajt insib xejn konkret f'dan ir-rigward. Thank you. Okay, weġiba. Jena nawguralek. Semmejt inti tan tajjeb il-klima. Ma weġibtix. Aħna sal-bieraħ morna il-Parlament u kien Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.